8 kunsilli lokali ingħataw 30,000 euro kull wieħed fondi sabiex jibbenefikaw minn proġett mill-Ministeru tal-Ambjent imsejjaħ tħaddir tal-komunitajiet. Permezz ta' dawn il-fondi, il-Karkara, il-Furjana, Witilajn, l-Imtarfa, ix-Xajra, iż-Żejtun u n-Nadur Għawdex se jkunu jistgħu jagħmlu proġetti li jżidu l-ammont ta' siġar u arbuxelli. F'raħal ġdid, il-fondi se jintużaw biex jinbena dak li jissejjaħ Vertical Garden. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera saħaq li għandna l-obbligu morali li nħallu ambjent taħjar lill-ġenerazzjonijiet ta' għada. Aħna nemmnu l-kunsilli għandhom jipparteċipaw b'mod dirett f'dan l-aspett. U allura huwa tajjeb li jintażlu minn sena sena dawk it-8 kunsilli fejn jagħtaw ammont sostanzjali ta' flus purke li dawn jkunu konvinċuna li dak il-flus se jużawhom għall-aspett ta' ambjent. Mill-bidu ta' dan il-proġett fl-2014 ibbenefikaw 35 kunsill lokali b'investiment ta' aktar minn miljun euro. Minn barra dan l-investiment, il-Ministru Herrera nnota wkoll li ħafna kunsilli qed japplikaw sabiex jiżiraw siġar fil-lokalitajiet tagħhom. Ftaħna wkoll applikazzjonijiet għall kunsilli kollha fil-pajjiż biex min irid siġar jista' japplika u ntuħu siġar b'xejn. U bi pjaċir ninnota li applikaw madwar 50 kunsill u se jitqasmu bejn 3,500 u 4,000 siġra. Min naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis saħaq li qed issir bidla li tinħass fil-kunsilli lokali sabiex dawn ikunu lokalitajiet ta' eċċellenza. Sostna li biex dan jintlaħaq irid ikun hawn bliet u rħula notfa u b'enfasi u priorità lill-ambjent ta' madwarna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.